Frammenti arkeoloġiċi jixtu dawl l fuq il-passat ta' artna. F'semnar organizzat minn Heritage Malta bħala parti minn sensila ta' seminars dwar l-arkeoloġija fil-prejistorja, periodu klassiku u dak medjavali, wara ħafna studi dawn il-frammenti arkeoloġiċi edin jitpoġġew f'kuntest l użu tagħhom fl-epoka li kienu parti minna, kif spiega Kenneth Gambin minn Heritage Malta. Fuq siti arkeoloġiċi fuq biċċi ta' ta' fuħħar, fuq statwi, e, u mbaħt fit-tini parti anka fu <coughs> fuq ar e, arkivi u kollezzjoniet tal-mużewijiet u aspetti oħrajn li jispiegaw kif daw il-frammenti fl-ħar mill ħar ikun jistaw jamlu sens f'kuntest Foss Fost dawn il-frammenti emmu ukoll l-arkivi. Dr. Joe Nabela mill-arkivi notarili spiegat kif dawn jatuna ċertu dettal dwar l istorja ta' pajizna għax qed niskopru affarijiet li qabel ma konniex nafu. L-arkeoloġija prattikament iġġelek tiskop li xaħġa li kienet muħbija. U pratikament dak li etnam l bħalissa l-arkivju notari li fej et juħorġu ħafna ħafna stejjer ġodda mill-kollezzjoni mil speċjalment specialment f'dak li jirrigwarda l-istoria ta' għawdex ta' għabell 1551. Fejn nafu li pratikament ma' tanċi jeżistu dokumenti storiċi. Dawn l skoperti jt ferm iżjed dwar minn fejn ġejna, l-identità tagħna u ma minn konna n fl-antik. U għalek li għambin spiega li ċertu fukħal ġi studjat juri l-kuntatt li pajizna kellu ma pajizi oħra brabta mal-kummerċ. Tibċa fukħar li għuħet jistajasib li insignifikanti tista' indikazzjonijiet ta' kuntatti kummerċjali per eżempju li qabel konna nasbuli ma' jizistux. Allura bitċa fukħar li jirriżulta li ġeja mill-Turkija, per eżempju, tiftaħ xenari ġodda għall istorja ta' Malta minn il-Romani, per eżempju,